Il-komunità mostija selmet biħġara lil-Jane Turner, l-om ta' 45 sena lil-ħadd li għaddat il-fetħajieta f'inċident ta' traffiku fil-limiti tal-imġar. Fi-knisja mimlija saru ħomma, l-arċipriet tal-mosta Sebastian Caruana tkellem dwar il-karattru ferriħi ta' Jane u kif ħajjita kellha tintemm ħesrem. It-triq għal-Jane intemmet ħesrem. Il-ħajja għal-Jane intemmet ħesrem. Però fl-istess ħin is-sejħa li l-mulej għamilla fil-mawdija biex itgħix fil-imħabba kienet hemm. U għalhekk għandna llum għandna fiduċja sħiħa f'Alla li hi wkoll sa tieħu il-ħlas. Jane ħallit warajha tliet tfal bl-iżgħar wieħed fajjel ta' 3 snin. L-inċident sar ftit tal-metri biss il-bogħod minn fejn oħ Jane tilfet ħajjitha ta' 17 sena madwar 24 sena ilu. L-atmosfera fil-knisja mimlija bin-nies kienet waħda ta' dieqa kbira bil-qraba tagħha juru s-soba tagħhom għat-telfa ta' mara tanta ziża għalihom. Jane ġiet deskritta bħala mara b'karattru ġeneruż u ferriħi mill-qraba tagħha, fejn hu mifhum li mill-ewwel ċekk tal-paga li qabdet kien extra trota lill-oħta li bħala tilfet ħajjitha f'ċirkostanzi simili. Jane tilfet ħajjitha meta kienet passiġġiera f'karozza li kellha mpatt ma' karozza oħra u spiċċat ħabtet ma' ħajt u nqalbet fil-ġemm tat-triq fil-limiti tal-imġar.